Il-kellima s-saħħa tal-Partit Nazzjonalista maddit ilix minn moħħa li l-Isptar Mater Dei qed jintuża aktar għaliex żdiedu s-servizzi. Minflok kitbet li jidher li aktar nies qed jimirdu taħt il-Labor. F'artiklu f'The Malta Independent bħala reazzjoni għal rapport ta' ħidma fl-Isptar Mater Dei is-sena li għaddiet, Buttigieg għamlet referenza li bejn l-2008 u l-2015 fuq medda ta' 7 snin żdiedu bi 30,000 fuq l-2008. Stenna sekonda, kitbet Buttigieg b'mod li taħsibha ġejja b'argument studjat. Biex imbagħad kitbet, il-Gvern ta' Muscat qed jiftaħar li żdiedu aktar in-nies morda taħt il-Labor. Skont Buttigieg dan il-fatt huwa prova tad-diżastru li hawn fis-sistema tas-saħħa. Aħsbu dwarha, in-nies suppost iħossuhom aħjar għaliex eluf huma aktar morda u daħlu fl-isptar. Kompli tajt Buttigieg. Iżda fil-waqt li nimmaġinaw li ma tinżamx aktar statistika jekk ikunux mardu aktar nies taħt il-Labor jew taħt in-Nazzjonalisti, hemm raġunijiet oħra li joħorġu mir-rapport dwar għaliex l-isptar qed ikun aktar biżel. Fost oħrajn iżdiedu diversi servizzi u servizzi li ma kinux jingħataw fl-2008 illum qed jingħataw. Insemmu l-IVF bħala eżempju wieħed. Imbagħad hemm inizjattivi oħra bħal fatt li s-sibtu l-ħadd qed isiru numru kbir ta' interventi u operazzjonijiet biex niżlu b'mod konsiderevoli l-listi ta' stennija f'diversi oqsma bħal katarretti, bdil tal-irkoppa u l-ġembejn, kif ukoll MRI. Miżura oħra hi li minn 12-il sala qed jintużaw 20 u għalhekk setgħu jkunu akkomodati aktar pazjenti, xi ħaġa li ġrat ukoll bl-estensjoni l-ġdida. Iżda dan kollu kien injorat minn Buttigieg u għaliha marru aktar nies fl-isptar għax bil-Labor jimirdu iktar.